Issa għandna konferma. Iċ-Chairman tal-MTA Gavin Gulija ikkonfermanna li l-awtorità qed tipproġetta li taqbes il-budget mogħti lilha mill-Gvern għal din is-sena b'21 miljun euro. Kif tispjega n-nefqa ta' 20 miljun over budget li suppost ngħata lill-MTA? Dik hija projected, riferi estimate. Għall-2022 l-awtorità kienet ingħatat 108 miljun euro bl-MTA tmur sew over budget fuq dan l-ammont allokat lilha. Flus żejda li wara kollox ittieħdu minn but il-poplu Malti Wawċi. U meta Gavin Gulija ġie mistoqsi dwar din in-nefqa ma tantx der inkwetat. Bl-eks deputat Laburista jgħidilna li din hija biss stima. Wieħed jitrid jarah fl-aħħar tas-sena wara li jiġu awditjati l-accounts. Gavin Gulija mhux tal-li jidher mhux inkwetat li l-MTA se tkun qed tonfoq 20 miljun euro ekstra tal-li spiċċaqlilna li dan l-infiq żejjed huwa pjuttost normali u l-awtorità dejjem talbet flus addizzjonali lill-Gvern. Irrifieri din mhux tal-darba ta' rifieri l-snin il-Gvern jagħtina additional subventions. Intant dwar ir-rapporti li diversi kumpaniji bħalissa qed jiġru wara l-MTA biex jieħdu flushom, Gavin Gulija stqal li din hija biss perċezzjoni li qed toħloq il-medja. Dina hija xi perċezzjoni li ngħatat fil-medja li qed jiġu warajna xi kredituri. Ma minnu xejn assolutament. Kredituri jkollna, inħallsu fi żmien, fi da assolutament mhux xejn minnu. Fl-aħħar xhur uffiċjali tal-Gvern ma setgħux jifhmu kif l-ispejjeż tal-MTA sparaw daqshekk il fuq. Bil-Prim Ministru Roberta Bella jidher li jinsab konxju tas-sitwazzjoni. U l-Ministru Clayton Bartolo donnu ftit li xejn għandu rieda li huwa azzjoni.